Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. L-allegazzjonijiet serjissimi li għamel id-deputat nazzjonalista David Agius dwar il-korruzzjoni fil-futbol tkisser il-kredibilità tax-xogħol li jsir mill-istess Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA. Innota dan il-President tal-istess MFA, Bjorn Vassallo, waqt programm sportiv fuq ix-xandir nazzjonali. U innota li mill-2015 l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol kienet ħolqot l-Anti-Corruption Task Force u dan wara li saret konsultazzjoni wiesa inkluż mal-Partit Nazzjonalista stess. Kenna problemi u allura ridna nagħmlu xi ħaġa u ħloqna dit task force. U magħna poġġew iż-żewġ partiti politiċi, poġġew il-Pulizija, poġġiet l-MGA. U ħloqna Sport Malta. U ħloqna flimkien, għamilna riżoluzzjoni ta' x'qegħdin nagħmlu fejn irridu naslu, u ħloqna flimkien apparti l-aspett edukattiv, tajjeb, ħloqna flimkien dik li hija liġi ġdida li marret qudiem il-Parlament, ġiet approvata u llum teżisti grazzi għall-inizjattiva tal-MFA. Vassallo spjega li din il-liġi għandha deterrent qawwi u kien hemm min wieħel il-ħabs. Qabel konna nisimgħu kwestjoni ta' korruzzjoni u l-affiljat li għad fil-futbol, tajjeb, ikun xikun plejer, uffiċjal, whatever, weħel sentenza sospiża. U jien personali kon ngħid imma dak kif tidu min-nies jaqtaw lura jekk neħlu sentenzi sospiżi. Il-liġi nbidlet, il-liġi għandha deterrent, jekk tkun tirrappreżenta n-nazzjonal, l-aggravju jikber, id-deterrent jikber, in-nies marru l-ħabs, il-match fixing sa fejna fien tajnieh. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala kellim tal-Oppożizzjoni għall-isport aktar kmieni dan ix-xahar, David Agius li llum ukoll kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kien allega li r-rebbieħ tal-ogħla kampjonat tal-futbol Malti għal din is-sena diġà magħruf waqt li implika kif il-lobbiet ikunu mixtrin. Waqt il-programm fuq ix-xandir nazzjonali, Vassallo ukoll fakkar li l-MFA ħarġet stqarrija dwar dan id-diskors ta' Agius. Wara dik l-allegazzjoni ta' David Agius, One News ukoll kien staqsa lill-kap nazzjonalista Bernard Grech u t-tweġiba tiegħu kienet li l-kellim tiegħu għandu jevalwa l-informazzjoni li għandu u mbagħad jaġixxi.